fil-inti tajt ħammur, per eżempju, u ħanibda, allura per eżempju għamil ix-xirja tiegħi inbattel il-kabord minn affarijiet li ħaxnuni, illum per eżempju ħaddos ħafna nisma' li l-gvern ħanixtieq il-notice illi minn sena skolastika li ġejja ġibra jkun hemm multi għolli għal l-iskajja li jbijaw affarijiet li huma taħsara sa pastizzi, sausage, għani, pizza, ma ħajbijaw biss interessanti. U l-eżempju ħajkaxkar ġifieri, jekk jintfaqal imbagħad jidraw l-iskola jkollha jgħidlek. Vera tajt li forsi jasal id-dar il-kolotti li żvoga mbagħad ta' kemm ma setax jieħu forsi l-iskola. Però ma sibx naħdem jiena, għax hekk it-tfal iżmur jkunu xtejkin ħafna. Dak il-ħin kollu jqattaw l-iskola huma għandhom għażla, għax dan ovvjament ħajkun hemm għażla wiesa nimmaġina jiena, mhux se jispiċċaw li bil-forsi jdu jistru sandwich ta' tipu wieħed. Tajjeb ukoll jisu qegħdin xi pajjiż estrem. Imma ħajkun għażla varjata dak li huwa sostanzu, u dik hija l-isbaħħa. Hija xi ħaġa ħelti ħafna. Hija Skuża, niftakar il-tak xoħen. Min kollox kemm jiġi kont is-sekondarja, ġifieri fuq 12 sena jien kont għad is-sekondarja. Illi hemmhekk biżgħet ħoddhom ħobza daqs dinja u xtibda banku banker. Kollox kunna. Forsi tlajna bil-kultura, u allura dak li jasajta għatijas nasib il-ta' Ovvju, għax anka ġifieri statistiċi kont qed naqra il-gvern kien ma nafx solġadu kemm qed jonfoq madwar 30 miljun fis-sena fuq problemi elban jista' jkunu wkoll. Interessanti ta' żmien. Għadna ma' obeżità, ġifieri aħna bħala taxpayer għal kif qed inħallsu għal problemi li ħafna minnhom ġifirihom bidejna aħna stess. Għax da jkun persuna li mod ġeneriku jiġi tobis. Tek, naturalment, imma il-problemi ġifirihom fuq saqajna stess. Jekk nibdew nitfall sorru. L-istorja ta' aħħar u kultant ma nistax nitlamanx, mhux kultant noħorġu xi spunt minn nota politiku. Zokka mhux allura qed iżokka fl-istorja tagħna. Issa noqogħdu sejjer hekk, anke l-plastik jagħmel ħażin, mhux qed nisma' wkoll il-professur Bejdur qal kemm huwa ħażin tal-plastik, risfortunatament tispiċċa fil-baħar li jkun bil-biċċa tal-plastik ġobet wara ta' suġġett ieħor. Ejna nemmen waħda jekk nistgħu nirġgħu ta' suġġett li l-eżempju jrid jibda minn fuq. Ġifieri bil-leaders tagħna tajjeb. Imbagħad hemm in-nies tal-qiegħ. Ġifieri aħna għandna responsabilità wkoll li min qed isegwina min qed jara qed tagħtuna servità. Huwa hekk kif nistgħu aħna l-oġġett li jixterek nagħmlu soċjetà. Da pereżempju ma jistax ikun li missier jgħid tifel pejjeb xibni da u dar raġel ma kun naqra desbiża li jkollu fuq. Eżempju, jista' jgħidus ma tajjeb xibni, imma jekk hu qed jara li qed ipejjeb għal kwalunkwe raġuni li nittifhem il-messaġġ li jisma' sabiħ. Kull raġuni li jkollok kull skuża li għandek pejjeb. Konna din ngħidu il-persuni għal fuq id-difiża, ħafna drabi aħna l-istint tal-bniedem tiskanta tkunu għandna żgħar. Nagħmlu xi ħaġa ħażina jiġi jom issirna u l-teacher fuqna balla ngħidu mhux aħna mixjin imma li l-viza minn kien. U ħafna huma dawk il-persuni li wedu jew kellha jippruvaw jagħmlu xi ħaġa partikolari kurs, pereżempju, eżerċizzju. Kellha xi dieta, illi jgħidu isma' ħanibda minn għada wara jasal il-sur ħafna minn xejn ma tifoskom ma' ġimgħa wara jew inkella forsi nagħmlu reżoluzzjonijiet tagħna għas-sena ġdida. Dina nemmen ħafna mill-luf. Jekk għandek tagħmel xi ħaġa li għandhom Jalmuna ħafna kart illi meta inti pereżempju fost xi reazzjoni tal-għandhom kelma rabja. Bniedem qabżu somlu literalment handicap tibtoqtu. Idealment tot sal-10. Tikkalma u jżidir li tistensik magħhom. Bil-kontra, affarijiet li għandna bżonn li nagħmluhom għax nafu li huma bżonn, kważi l-aħjar nagħmlu ġifieri literalment l-oppost fl-ma sens. Illi jekk jien għandu ġbal, għazziz, qed inħossni li ħannol li kull maw, għandi bżonn nolqos, għandi bżonn minn dan iċċaqlaq, ibda minn dak il-stess. Ħalli dik il-fjamma, dik aħna li sejru la fjamma tal-bidla li tajt isma' tieħu l-opportunità taf. Mela daqs kemm ħażin li inti tagħmel xi ħaġa tunbu fuq xi ħaġa perikoluża bħal toqtol lil dak li jkun, allura hemmhekk
aħjar li jekk inti vera jekk qed tossum fil frustrat aħtar ta' ċans għax dik ħadd imbuttat literalment biex titla'. Din fatta tissemmi is-sigaretti tal-ġinju, ġieli tal-esperjenzi minn telespettaturi jgħidulna jiena kont imdejjeb 20-30 bajn sigaretti ġieli tal-ġinju iżjed ma għadx jgħid isma' ħanistenna l-ewwel tas-sena biex nagħmel reżoluzzjoni. Ma qabad il-pakkett qabġu u qallu inti tispik ma' dan iżjed u ramih. U għaddew 20-30 u 40 sena. U naħseb jekk naraw pass qabel jekk naraw għal persuna qabġet dak is-sigaret, ma tkunu episodji illi ġeluwa tagħmel hekk. Pereżempju għandi kemm il-qajt konsilju dalla storja ħelwa illi diħadu dan it-tratt kienet weekend break milux u l-tagħha ġabu għalija insomma u dan it-tratt innoċentament. U għadu għula, u kan waqgħat ħażin. Ħadd żaġ temmen kemm hi fl-opinjoni tagħha ħadd verament tista' tindela. Illi anka pereżempju ma jkun dan it-tratt lil-norma. Għadra naqra ma' ġejt jistis jisum wrestler. U għamma, ħaffet l-opportunità la penka intelligenti, għajt laħarra, so għinti d-dobra għamma. L-għamma mlita ċertu mħabba, li kienet taf bil-għu kienet jgħidila per eżempju Doris, għamil xaħħaġa, u jgħu mambak naraw. L-għam ħaffet l-opportunità, li jisa draġi tifla f-ħar għandek ġewel, għatof ma' għadra li għandek xej, u tifra dik kull ma kellha bżonn. Dik l-imbottatura oħra biex qalet jiena bdejt nagħmel xi ħaġa bis-serjetà. Jiġifieri qalet kemm importanti li kultant l-emozzjoni nużawha favorina. Kif tista' tkun kontrina, tista' tkun favorina ħafna. U dik kif nistgħu nagħmlu għax dan mhux kont ħaġa minn xejn sori bħalha. Hemm min li jgħaddi ħafna żmien qabel ma jiġi intaċ ma' l-periklu tiegħu, għax forsi ma għandha jibgħu jgħidu smuħi. Ħajkollhom bżonn għamlu operazzjoni, ħajkollhom bżonn tneħħi 15 kilo fi-3 xhur. Inka l-għamil dak hemmhekk huwa forsi jkun too late. Inti literalment semmejja kemm darba u ma nejja qatt li repetija biex inti mentalment tagħmel eżerċizzju. Però tkun inti illi kredi ċertu urġenza ġo fik li taqbad sempliċi karta taqsam għamil nofs sempliċi pajro u lapis inti. Fuq naħa ma tikteb dawk l-affarijiet kollha illi llum qed iqażżuk iweġġawk u forsi anke jaffettwaw il-karti. Ma pereżempju għabel jgħidli għax nobot il-rifless nara fil-nara, għax jħuħiex biex jtqodu bisew. Għandi gwarda robba, għandi miliet ta' ħwejjex ma jista' jiġi xejn. Hemm il-kummenti tal-partner, tal-raġel, tal-mara tiegħi inni qed tagħmel biha isma' ħobbsib, għax jgħid dok ifini m'għadniex attrajenti mhux lilek mhux qed issew. Għandu loġik fil-kop, hekk ġarmu dan. Ma tistax nċaqla It-tfal li għedha bil-qeda nixtieq nilgħab kanfal tal-tfal għafu ta' nixxaqla niflax. Ma niflax. Mhux ximata. Issa apparti li ħanniżlu x'inhu jdejjaqna fil-preżent x'nixtieq. Ukoll, fejn nixtieq illi nasal eħe. U qabel minn hekk ħanżid biċċa oħra ma naħarra karda tiġi li nsejtra u mbagħad niftakar meta nasal il-karda. Ħanikbu wkoll illi jekk ma nagħmilx xi ħaġa illum x'nibża illi jista' jiġi għall-ar. Mela pereżempju llum jekk qed tuġa helikopti, fajn, naf illi jekk nista' nagħmel xi ħaġa nista' nasal il-mieri. Jekk jiena llum bdejt naf fuġiet fil-ħiet, nista' nasal il-mieri. Jekk illum qed ninvestaj 16, għanispiċċa ninvestaj 20. Jekk illum għandi problemi ta' kolesterol qoli, dak jista' bil-mod jibda jersaq li ħajja. Nirraġunaw l-affarijiet. Ngħidu forsi llum irraġel tgergel li tfal vodka. Forsi l-qudiem ma nistantax jekk imbagħad il-kummenti jiżdiedu biex ma nsellux li forsi anke ikun hemm passjoni. U jgħidok ifini. Kulħadd għandu għajnejn, kulħadd għandu emozzjoni. Mela jiena ma nistax nippretendi ħafna ħafna illi jiena għandi l-għażla li pereżempju niċċaqlaq jew ma niċċaqlaqx. Nażel li ma niċċaqlaqx. Għandi l-għażla bejn ikelli ħajjejni biex nidher tajjeb, ikelli ħajjejni inqas biex nidher tajjeb. Nagħmel l-għażla il-ħsiena u mbagħad pereżempju ir-raġel kull taqla l-wajna iktar biex waħda bil-fiker u forsi ħażilha. Għax dan huwa bniedem li għandu emozzjoni, dan huwa bniedem li għandu għajnejn. Mela ma nagħmlux aħna ċertu għażli u mbagħad nippretendu li issa nikkontrollaw lil-nies biex. Mela meta aħna għandna nballu saqajna, ejja neħdu sit l-affarijiet. U għandna kontrolla. Sax waqt minn hemm tibda ta' jiġifieri tajb isma' pereżempju eħe battu lil raġel ħares lejli. Mhux neċessarja meta xlili ma tħobbniex. Ma da m'għandux drittu wkoll illi juża għajnejh. U din hija hawnhekk fejn nixtieq nasal mhux qed ngħid jagħmel forsi sew ir-raġel li ma mhux xi moralista. Li qed ngħid huwa illi jekk aħna dik l-insecurity illi forsi l-aġent tagħna
forsi qed iħares lejn x'imkien ieħor għax nagħmel nerġbiet. Ma nistax tkun xi ħaġa fuqha. Dik hija kollox, għax hemm dik li illi dik kompliet minn insecurity. Għala, nixtieq ukoll hawnhekk forsi nwassal għaliex jiena dawn it-tip ta' sessjonijiet long time ago bejnihom forsi 25 sena ilu kien hawn forsi kien għandu wkoll jum ta' ruħu, speċjalment nies li jkollhom piż-żejjed. Ma aħna nindikaw l-ebda mod li inti għandek piż-żejjed jew nkella li inti qawwi jew qawwija illi inti inferjuri jew għandek xi ħaġa differenti minn ieħor. Dik hija l-għażla tiegħek. Però llum għandija ta' żmien kulħadd illi l-piż-żejjed jista' jikkawża anke mart ieħor patoloġiku bħal pressjoni għolja, bħal problemi f'demm, f'xaħam f'demm, li wasal tal-qalb, anġina, u problemi oħrajn fil-kwietu, fil-fwiet, eċċetera. Però wkoll jista' jwassal anke għal diżappunti fir-relazzjoni. Kulħadd għandu għajnejh f'wiċċu u kulħadd jista' jifhem is-sitwazzjoni. Nerġa' ngħid, ma rridu nweġġgħu is-sentimenti tagħna. Però ġifisew ejjew nindunaw li min għandu piżi mhux għaddejna imma għal-saħħa. Jew nifhmu li għandna diffikultà. Bħal meta għandna diffikultajiet oħra. Llum hawn l-għajnuna hawn mezzi biex inti tista' tibdel il-ħajja tiegħek, l-istil ta' kif tgħix. Mod ta' kif tieħu, kif tikkontrolla lilek innifsek, kif tkun dixxiplinat. Disciplina hija sabiħa. Meta disciplina tkun ta' kwalità tagħmlek ranċ u tagħmlek ma'. Naħseb li hawnhekk dan il-messaġġ illum xtaqna Dubita xejn, għax kif qed ngħidu rajt, hija għażla. Mela, dak qed niġibu dell-eżempju fir-relazzjoni, nistgħu nġibu 1000 miljun eżempju ieħor. Imma jekk jiena, pereżempju, qed fir-relazzjoni, pereżempju, qed nagħmel kull darba l-għażliet illi huma żiena, x'messaġġ qed nagħti lill-partner li tal-familja? Li isma' jiena nistax niġi nitnella minn intom x'taħsbu fuqi, niġi nitnella forsi anke minn kemm nista' nħossibkom il-qudiem, għax indirettament qed ikun qed ngħidu dan. Għax dak qed tipporkolaw aħna s-saħħa tagħna, qed nipperkolaw il-kuntenza, il-lifestyle tagħna ukoll għax minn ħajġurihom, minn ħajħossibhom, minn ħajħobbhom meta huma ġew għal parir forsi, minn għandhom, minn għand il-nissieb u minnhom. Allura meta huma għażliet, nitalmu nażlu aħjar. Għax mhux biss tajjeb għalina u għal kull ħaġa li għandna nofsu relazzjoni, imma tajba wkoll għal ta' madwarna. Dan li jkun iħobbok ħajfhem li jekk inti għandek kundizzjoni li waslek biex tiltema'. Hemm differenza bejn dik xi tikkawża ta' pilloli jew xi tikkawża ta' medical condition mhux hekk. Jew xi tikkawża ta' xvilment, letteralment jiena nagħmel x'nagħmel jiġi titnella u ma kienx tikex nagħmel, nax dik oħra. Hemm min neħel li forsi għandha jkollu issues psikoloġiċi illi ma jkunx tikex nagħmel, minkejja qed hemm problemi. Il-partner għandu kull idea jiena qed nipprova ngħinek, qed inħeġġek, qed tagħmel xejn. Mbagħad ma mhux imgħandu f'dak ukoll ieħor jekk l-affarijiet f'dawn iċ-ċirkustanzi ma jmorru daqshekk tajjeb. Kultant sfortunatament ma anke ssir sitwazzjonijiet kif semma wkoll Mattias problemi anke wkoll mediċi, propri li jista' jkun il-mediċina li qed tieħu, il-kura li qed tieħu, forsi għaddejja minn xi tip ta' disturb is-saħħa mentali kemm kellna professur Giuseppe Barrafini, jista' jkun illi jkun hemm dawn in-nies li qegħdin jisegwu. Però apparti il-kura min-naħa tal-psikjatra, apparti wkoll il-kura min-naħa tal-psikologu, naħseb li dawn in-nies li qegħdin involuti wkoll diffikultajiet fis-saħħa mentali, dan it-tip ta' diskors li jista' wkoll jgħin anki iwassal għal Mattias minħabba li huwa professjonali fil-qasam tiegħu dak li għandu x'jaqsam physical training, li jagħti pariri b'mod oġġettivi li dak li jkun qawwul qalbu jagħti kuraġġ, naħseb li jgħinu ħafna, għolli li lim minn kollox, naħseb li għandu wkoll dak li jibgħat minn problemi fis-saħħa mentali, naħseb li jgħin ħafna sew. U anke wkoll id-din ta' bilanċ Brillanti. Il-video li dejjem inti eċċezzjonali dak. In-nies għandna tendenza ngħidha illi procrastinate. Jiġifieri, jekk proġett nista' nagħmlu għada, inħalli ħalada. Però bħal kollox, ma tistax tistenna il-vajta ta' għafan. Mela, kien hawnhekk il-professur qabli, illi kif qalu, kien diagnosi kien hemm il-kura. Imma inti ma tistax tmur ġast għandu, toqgħod bdejk mal-budinek
tistenni li ħajkurak. U inti, in between il-meetings li ma tagħmel xejn, toqgħod forsi tmur id-dar, kemm jien meżżura, kemm għandi issues, flok ma pereżempju taqma' fil-post taqbad timxi, illi huwa approvat diġà li ħajjin il-moħħok. Flok ma tgħid isma' ħammur nagħmel programm pereżempju biex biex nitlef il-pris niġi iktar fit, nisvoga, nistrieħ nagħmel il-ġodda, illi wkoll huma approvati kemm jgħinu fl-ansjetà u fit-tensjoni. Ma tistax toqgħod tippretendi li ħadd ieħor ħajfejnek mingħajr ma jkunu azzjoni. U toqgħod tossod beżżula, jew minn jgħidlek nieħu biżejjed li jagħmlu isu nagħmel magħhom. Jiedu kemm bejna pereżempju jekk qed nieħu sitta qed nieħu wisq, għabel qed nibqa' li ma mbaxxihom x'taf, qed nieħu erba' bil-prossita. Kif nista' noqgħod nitfixor? Jekk inti għandi min jgħinni qed jurini triq, għax dejjem tajjeb nagħmel triq proset li dawk in-nies li kienu għajnuna, għax min jaf kemm forsi hemm min qed jarana bħala sa qed jarani antipatku, illi jafu li għandhom bżonn l-għajnuna. Forsi anke ta' madwarhom kważi qed jimbuttawhom biex jieħdu l-għajnuna tista' tkun fuq kwalunkwe vizzju, fuq kwalunkwe kundizzjoni, u jimpjegaw ma jgħidux jisimgħu nies. Jiġifieri, allura minn hawn nidhom proset li azzjoni, però once li ħadd azzjoni, tisma' jgħinek tieħed fiduċja, ejnu, tajjeb anke tipprovdilu l-informazzjoni, għajdu dot l-lum qed iħossnijiet, coach, l-lum qed tagħmel ġrijiet. Dawn huma affarijiet li huma kruċjali. X'jiġri meta aħna ngħidu mbagħad id-data. U jiena diġri għandek tkun dak l-ogħla. Jekk aħna ġimgħa ġimgħatejn xahar xahar. U għad il-problema jekk tkun daqshekk. Tikber. Ħafna nies ma nafx biex miegħek jaħsbu li huma jibqgħu l-istess problema. Il-verità problema il-verità. Il-bniedem jew jimxi l-qudiem jew jimxi l-ura. Għal sempliċi, u taqsa kull il-parti. Sena daqshekk huwa importanti li tieħu azzjoni u qed ngħidha sempliċi għax ħafna huma għandhom nisa tal-familja mhux tal-dar. In-nisa dedikati tal-familja li taw ħajjithom għal uliedhom, għal żwieġhom biex jikkomodawhom. Issa wasal iż-żmien li anke jieħu l-isbogħ tiegħek. U m'hemmx hekk illum ukoll xejn għandek finance incentive. Skanta wkoll tara nies illi għandhom ċertu enerġija u għandhom ċertu età. Minn fejn ġiet? Minn hawn. Inti kollok il-mentalità tiegħek illi inti determinata illi tixtieq li f'ħajtek tagħmel kambjament mhux inhu. Issa jista' jkun il-kambjament żgħir daqshekk jagħmel differenza. Di forsi oħra li nixtieq li nbdew illi ma narawx kbir. Għadek kif fakkart niżewġ affarijiet prinċipali. Number one kemm importanti, u l-lum qiegħed nistgħu naqra aggressiv ma vera importanti. Illi fejn bżonn nisabtu saħħna. Fejn tajt isma' jiena kif għadek kemm inti dawk l-ommijiet jagħtu ħinhom ġidhom l-enerġija tagħhom kollha l-itfal u l-tal-familja. Sabba sar. Għax saħħtek u ħajtek hija tiegħek. La t-tifel u laqqas ir-raġel ma jista' jekk inti ġralek xi ħaġa u qiegħda f'sodda l-isptar jerġa' jagħmel għandu kif nagħmlu fuq il-computer u terġa' tiġi xahar mill-ewwel, inti tista' tipprevjeni li dawk l-affarijiet jiġrulek. Inti jekk vera tħobbhom tista' tassigura illi min-naħa tiegħek qed tagħmel l-għalmu tiegħek biex huma fejn hemm bżonn jibqgħu jsibuk. Imma jekk inti qed tingħata kollok, jekk inti dik il-funtana tajjeb illi dil-funtana twildet sabiħa tarmi l-ilma taħdem sabiħ. Mhux qed toħdi naħsib il-maintenance, tikrieħ l-ilma beda jili aħdar, għamel żmien waqfet. Inti lura. U batta madwarek il-ġurdan jieħdu gostu jitpaxxew bil-funtana, forsi hemm kienu jixorbu mill-funtana. Għax mhux bħala nagħmlu tikra. Mela qabel ilek innifsek ma dik il-funtana. U ftakar illi inti responsabbli għall-funtana. Ħadd iktar u xejn iżjed. Issa apparti minn hekk Intina ħaġa li inti semmejta jekk ħafna. Huwa il-long term, hemm min jgħid għandi 40 kilo x'nifhem, u tajjeb li iva nkunu nafu il-finishing line fejn nixtieq li nasal. Però dak jista' jkun li għax huwa twil wisq jista' jtannaqna. Mela aħjar jinkissru biċ-ċilza. Ngħidu pereżempju llum li huwa wissu 4 xhur oħra u 4 tiem oħra, ikun 25 Deċembru.
Allura jiena, ejja nagħmel l-ewwel goal tiegħi għal 25 division. Dakinhar jekk allura dan il-best size 18. Nixtieq li il-best size 16? Nagħmlu mistoqsija. Nixtieq li għandi libsa partikolari jiena fil-kabor. Nilbisha. Nixtieq li jiena jekk niltaqa' ma' ċertu nies tal-familja darba fis-sena jgħiduli biex tonqos, prosit. Ikteb naqra x'nixtieq. Ħa nagħmel il-goals għal dan il-miliet. Mhux għax il-miliet huwa it-target, ta' l-istess diskors qed qabel is-sajt, mhux is-sajt huwa kollox. Imma jekk aħna nagħmlu target sikka tikka, awtomatikament ħajkun aktar ċans li mbagħad dak il-40 kilo naslu għallu. Imma kif? Għax kissennieh biċċa. Ma importanti li farfuta mhux nilgħu b'daqqa waħda. Naqsmuha biċċi żgħar għalli ma tiġu huwa rekomandat li nixorbu mill-inqas żewġ litri ilma jekk ikun għandu xkun tattur li tertisfaw għalna biex nixorbu. Ma jekk inqasmu kif naċ 14 tazza il-ġurnata, naħseb li għandna naqsmu nixorbu. Min jippreferi eżempju nqasmu f'tazzi, min jippreferi dak li tixtu l-istess wieħed ta' liters. Jixrob minnu għal jara ħnieżel, ħadd għandu tattika. Nixorbu daqqa da xejn Jiena nuħu biex nagħmel dawn it-tip ta' sezzjonijiet għaliex jiena nemmen li b'xi mod jew ieħor qegħdin nippenetraw qegħdin ikunu farka ġid fost dawk li verament tixtiequ jagħmlu għax kif qegħdin ngħidu inutli li aħna hawnhekk nibqgħu naslu messaġġi kif inti ma tkunx trid jew inkella għadek m'intix lest. Ejna mhux ma tridx, għadek m'intix lest. U forsi din is-sessjoni allura ma tridx. Però nisperaw dak. Smana xorta, nisperaw li eventualment forsi wkoll jista' jagħti il-kans li għadha pitata ħankunu tajnu biex niftakar fina u tajt kien. Issa wasal. Dinja kollox ħinu u kollox kwa, jiena nemmin aħna. Għalhekk huwa importanti li aħna nkunu magħhom dawn il-sessjonijiet, sessjonijiet pożittivi, sessjonijiet biex nippruvaw inħeġġu dak li biex jibdel ħajtuma jagħmel il-ħajja tiegħu aktar attrajenti, aktar pjaċevoli u aktar pozittivi. Kemm għalih kif ukoll għal-familja. Ħantellaw il-numru tal-aħħar tal-uffiċini tagħna 2-1-6-6-4-5-6-6 Extension 111 għal dawk li jixtiequ li jagħmlu kuntatt magħna taħi ħalli tkun tistgħu telluna b'mod konfidenzjali u forsi nistgħu ngħidu. Ibqgħu magħna fuq dan l-istazzjoni, ibqgħu semmuna, jiena nerġa' nkun magħkom hekk għal għall-edizzjoni oħra tal-programm Living Show għadha wkoll għandna programm interessanti ħafna. Se jkollna magħna lill-Onorevoli Silvio Parnis, l-Orthopedic Surgeon Mr. Enrico Bernard, l-Avukat Dr. Sheryl Mizzi u l-Urologist Mr. Karl German. Programm ieħor sinjuru b'saħħtu dak li għandu x'jansa informazzjoni u edukazzjoni. Ntaqa' magħkom għadha. Bismi, bis-Semiteri Turmizi, u l-Pep Karwana, u l-Kru Tekniku, nawguralkom dak kollu tixtieq għalkom, ibqgħu seguna, ibqgħu tuna l-appoġġ għaliex nagħmlu il-filmi magħkom. Dan l-istazzjon se jkompli jikber